Il-kap tal-Oppożizzjoni Busuttil qatt m'għandux ħiel kif se jiffinanzja l-wedi li jagħmel u fl-aħħar sigħat qal li se juża l-fondi Ewropej li skontu il-Gvern ma użax. Imma flus ta' x'nużaw kif. Biss għandek pakkett ta' fondi mill-Unjoni Ewropea illi konna innegozjajna aħna stess qabel l-aħħar elezzjoni illi dawn huma 1200 miljun euro illi dan il-Gvern ta' Joseph Muscat bil-paroli tiegħu kollu għadu bil-kemm beda jużah wara 4 snin. Wara 4 snin. Jiġifieri jiena nserraħ rasi li għad għandi envelope b'aktar minn biljun euro biex nagħmel ħafna mill-affarijiet illi aħna qegħdin inwedu. B'reazzjoni għal dan, il-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni reġa' qed juri li m'għandux ħiel ta' kif jitmexxa pajjiż. Dan għal żewġ raġunijiet. L-ewwel għaliex il-fondi Ewropej qed jintużaw kollha bi Gvern Laburista u t-tieni għaliex fondi Ewropej ma jistgħux jintużaw għal spiża bħal dik tal-pensjonijiet. Kien is-Segretarju Parlamentari Ian Borch li fisser fid-dettall kif dan hu gvern li jagħmel differenza kbira fl-użu tal-fondi Ewropej tal-lista twila ta' fejn intużaw il-fondi Ewropej saħansitra fi proġetti li l-Partit Nazzjonalista kien wiegħed u ma lestix. Pereżempju, kienu qalulna isma' għandna fondi Ewropej sabiex issir iċ-Ċittadella, sabiex isir Sant'Irmu, sabiex isir Sant'Angelo u diversi proġetti oħrajn. Fil-verita ma kien inbeda xejn. Ridna naraw li jinbdew, jitlestew u jitħallsu. Ma dawn imbagħad hemm qatt ta' proġetti li huma diġà miftema u għalihom huma diġà kommessi l-istess fondi Ewropej. Fi kliem id-deputat Etienne Grek din hija prova ċara ta' kemm Busuttil mhux imħejja tmexxija tal-pajjiż 10 ijiem qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-proposti li qed jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni li għadu sal-lum ma ħareġ il-programm elettorali tiegħu min jaf x'inhi ir-raġuni, dawn huma bla pjan u mingħajr costing. Jiġifieri dak qed jipprova jgħid minn fejn se jġib il-flus u ma jafx minn fejn se jġib il-flus.